Il-Pulizija qed tinvestiga sejba ta' ammont ta' droga kokaina fit-tojlit ta' ċella ta' priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, dan skont rapport ippubblikat mill-Journal Times of Malta li jindika kif din is-sustanza nstabet waqt kontrolli ta' rutina aktar kmieni din il-ġimgħa. Kelliem għall-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi qal lit-Times illi droga nstabet waqt spezzjonijiet f'Diviżjoni 3 tal-ħabs u ttieħdet azzjoni fejn sar rapport li l-Pulizija ppreżentat fl-Asta ta' Raħal ġdid kif ukoll azzjoni interna skont il-proċeduri operattivi standard tal-Aġenzija. Jidher illi l-priġunier in kwistjoni ġie trasferit għal diviżjoni oħra sakemm jiġu konklużi dawn l-investigazzjonijiet, xi ħaġa li hija normalment il-prattika li tiġi osservata f'ċirkostanzi ta' din in-natura. L-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi qed tinsisti li f'każi ta' sejba ta' droga fil-ħabs tipprattika tolleranza żero u taħdem flimkien ma' entitajiet oħrajn sabiex tipprovdi riabilitazzjoni lil ħabsin. L-Aġenzija spjegat kif jintużaw testijiet ta' rutina biex jiġi stabilit jekk il-ħabsin għamlux użu minn xi sustanza illeċita. U skont il-ħabs is-sejba ta' din id-droga tindika li s-sistema ta' analiżi li tintuża b'mod regolari qiegħda taħdem. Fl-aħħar snin, it-tmexxija tal-ħabs dejjem insistiet li l-problema ta' droga f'Kordin ġiet miġġielda bis-saħħa. Skont informazzjoni mresqa fil-Parlament is-sena l-oħra, total ta' 15-il priġunier tal-ħabs irriżultaw pożittivi għad droga fis-sena 2021.